ده وقت الفيسبوك وقت أزواج Natukom l-odwa tajba. Inselmu il-daw kollha li jinsabu ma' qudiem magħna permezz tal-mezzi soċjali u fuq Shake Television, kif ukoll radijiet oħrajn li jinsabu kollegati magħna. Din hija xandira diretta mill-Katedral tal-Assunta fiċ-Ċittadella ta' Għawdex, fejn l-Isqof Anton Tewma se jirrimexxi il-Qudiesa tal-Griżma, jew kif nafu aħjar tat-Tberik taż-Żjud. Din il-Qudiesa tradizzjonalment issir nhar ħamis ix-xirka filgħodu, imma minħabba ir-restrizzjonijiet marbuta mal-pandemija tal-COVID-19 ġie deċiż illi titmexxa għal ġurnata oħra. Ninsabu fin-novena tal-Ispirtu Santu 8 Nitolbu lill ispirtu Santu sabiex ikompli jżejjen lill-Knisja tiegħu f'Għawdex, f'Malta, fid-dinja kollha bid-doni tiegħu. Kif tistgħu taraw, il-korsija tal-Katedral ta' Għawdex tinsab mimlija b'saċerdoti. Il-kleru ta' Għawdex li jgħod il-fuq minn 113 il-saċerdot sekolari, flimkien ukoll ma' saċerdoti mill-ordnijiet reliġjużi. U bost oħrajn li jinsabu maqudin spiritwalment mid-djoċesijiet u l-knejjes li fihom huma jaħdmu. L-Ispirtu tal-mulej konsagrani ħanwassal b'xara tajba lil-fqajrin faraċ u slim ħelsin lil-lim jasrin. L-Ispirtu terfu denet jisri fuqi idawwal triti twila ftit mudlama jagħtini għanja ġdida x'nanni bħeġġa lil-bnedmin kliem mimli slim inxandar lil kulħadd. L-Ispirtu ta' kuraġġ qed jisri fuqi ħanati xhieda ħajja ta' twemmini jislifni l-qawwa tiegħu biex inxandar kull imkien li sbaħ aħbar jisaltna ta' Ġesu. L-Ispirtu kollu paċi jisri fuqi bħal xmara tena kbira sawa fija biex fommi nissenjanni klim Ġesu is-Salvatur li fosna ġi jiferraħ limni ktir. L-Ispirtu tal-imħabba jisri fuqi l-Ispirtu ta' Ġesu qed iħeġġiġni biex bħalu nagħti
F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Kemm ħaġa sabiħa li nġbarna flimkien dalodu biex nitolbu lil Mulej. U li talabna meta sejħilna u aħna rrispondejna b'xi mod bl-għażla tagħna. Dalodu ġejna hawn biex nerġgħu nġeddu ir-risposta sħiħa tagħna lilu. Ejjew nagħmlu minn dan il-mument mument veru qawwi ta' talb, ta' intimità mal-Mulej u ma' kull wieħed minna għaliex aħna maqudin fis-saċerdozju, maqudin fis-sejħa li hu qiegħed jagħmlilna. Naħseb li ta' min insemmu llum is-saċerdoti li qegħdin jiċċelebraw il-perseveranza fis-snejn. 60 sena Dun Manuel Kurmi minn Fontana, Dun Giuseppe Grek minn Nadur u Dun George Vella mill Fontana. 50 sena Dun Juan Bartolo mix-Xara u Dun Giuseppe Kawki minn Nadur. 25 sena Dun Joseph Bajjada mix-Xara, Dun Brian Mejlaq minn Nadur, Dun Juan Sultana mix-Xara u Dun Edward Vella mill-Arb. Ejjew niftakru wkoll fis-saċerdoti li għaddejjin minn tbatija, kull tip ta' tbatija li mhumiex qegħdin magħna. Ejjew niftakru wkoll fis-saċerdoti li għaddew minn din il-ħajja għall-oħra. Ekku f'talba waħda lil Mulej biex verament inkunu denji għal din l-Ewkaristija, għal dan ir-rat ta' ħajr li nixtiequ niċċelebraw jew narfu n-nuqqasijiet tagħna, ċerti mill-ħniena u mill-maħfra tiegħu. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, lill-anġli bil-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bone voluntatis laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi, propter
Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, quoniam ut mundi suscipet deprecationem nostram, qui sedes ad exteram Patris, miserere nobis, quoniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Nitolbu u Alla inti konsagrajt l-ibnek il-wahdini bl-Ispirtu Santu u għamiltu l-Messija u l-Mulej fil-ħnina tiegħek għamel li aħna li għandna sem il-konsagrazzjoni tiegħu inkunu xhieda tal-fidwa quddiem id-dinja bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Fil-liturġija ta' din il-Quddisa tal-Griżma illi fija s-saċerdoti iġeddu l-wedid tal-konsagrazzjoni presbiterali tagħhom, il-Knisja semma mill-ġdid dik is-silta sabiħa mill-ktieb tal-Profeta Iżajja, il-Mulej ikkonsagrani Qari b'żejt mill-ktieb ta' ferħ. tal-Profeta Iżajja. L-Ispirtu ta' Sidi il-Mulej fuqi, għax il-Mulej ikkonsagrani, biex inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin, bat nindewwi l-qlub miksura, biex inħabbar il-ħelsien lill-imjasrin u lil-ħabsin il-ftuħ tal-ħabs, biex innidi is-sena tal-grazzja tal-Mulej u jum il-vendetta ta' Alla tagħna, biex infarraġ lill-imniktin, biex inferraħ lil dawk li jibku f'Sion, natihom kuruna flok irmiet, żejt tal-ferħ flok l-ilbies tal-viestu, lana tal-foħrija flok ruħ mitluqa. Lilkom isejħulkom il-qassisin tal-Mulej, għaddejja ta' Alla tagħna isemmukom. Jien bis-sewwa nħallasom u nagħmel magħhom patt tal-dejjem. Nisilhom ikun magħruf fost il-ġnus u wliedhom qalb il-popli. Kull min jarawhom jarafhom li huma nisel imbierek mill-Mulej. Il-kelma tal-Mulej. It-tiba tal-Mulej irrid dejjem nanni. Flimkien. It-tiba tal-Mulej irrid dejjem nanni. Sibt lil David għaddej tiegħi, biż-żejt imqaddes tiegħi dliktu, u tkuni di dejjem miegħu, u driegħu kolli saħħu. Flimkien. It-tiba tal-Mulej irrid dejjem nanni. Il-fedeltà u t-tiba jkunu miegħu,
bismi titqawwa is-seta tiegħu u jsejjaħ li missirient Alla tiegħi u blata tas-salvazzjoni tiegħi. Flimkien. It-tiba tal-mulej jrid dejjem nanni. Is-saċerdoti hawn imma l-poplu kollu ta' Alla janni tiba tal-mulej għal dan id-don kbir li huwa is-saċerdozju ministerjali illi fih aħna l-koll bħala poplu nieħdu sehem kif se nisimgħu f'dan il-qari. Grazzja lilkom Muslim minn Ġesu Kristu, ix-xut fidil, il-kbir fost il-mejtin, il-prinċep tas-slaten tad-dinja. Lil dak li ħabna u li ħalna minn dnubietna bis-saħħa ta' demmu u li għamilna saltna assisin għal Alla tiegħu missieru, lilu l-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Arawh ġej fi sħab u l-għajnejn kollha jarawh u koll dawk li kienu nifduh u r-razzezz kollha tal-art jibdew ħabtu fuq sidirhom minħabba fih. Iva. Amen. Jiena huwa l-Alfa u l-Omega jgħid il-mulej Alla li hu u li kien u li jagħti irid jiġi dak li jista' kollox. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, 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 alleluja. L-Ispiritu tal-mulej fuqi bat ninwassal il-bxara tajba lil-fqajrin. Alleluja, alleluja, alleluja. Ġesu nnifsu fil-Vanġelu juri li l-nifsu bħala dak li fuq l-Ispiritu tal-mulej jistrieħ u ikkonsagrah. Il-profezija ta' Eżajja isseħ f'Ġesu. Il-Vanġelu se jixxandar minn Dun Joseph Bajjada wieħed mis-saċerdoti illi qegħdin jiċċelebraw il-25 sena mis-saċerdozju tagħhom. Gloria lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu ġie f'Nazzaret fejn kien trabba. Daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel nhar ta' Sibt u qam biex jaqra. Taħ fidejh il-ktieb ta' Iżajja l-profeta. Fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispirtu tal-mulej fuqi għax hu ikkonsagrani. Batni inħabbar il-ħelsien lill-imjasrin. Inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin u d-dawl mill-ġdid lill-omja. Irrott il-ħelsien lil-maħqurin u nxandar is-sena tal-grazzja tal-mulej. Imbagħad raġala il-ktieb taħlura lil-qaddej u qgħad bil-qiegħda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu imsamra fuqu u beda jgħidilhom: din il-kidba seħħet illum, intom u tisimgħu. Il-kelma tal-mulej. Ġesu jipproklama lilu nnifsu bħala il-profeta, is-saċerdot, is-sultan, ir-raj tal-merħla, dak illi l-Ispirtu ta' Alla sawwab fuqu iż-żejt illi bih ikkonsagrah u permezz tiegħu jikkonsagra il-poplu kollu ta' Alla illi għas-servizz tiegħu huma is-saċerdoti. Issa l-isqof
bil-ktib tal-Vanġelu ibirek lill-miġema miġbura magħmula prinċipalment minn saċerdoti. U sejrin nassistu issa għal l-omelija illi sejjer jintroduċi l-Isqof Anton Tewma. Kull wieħed minna jista' jgħid dalgħodu l-Ispirtu tal-Mulej fuqi. Ejjew nemmnu tassew li l-Ispirtu tal-Mulej qiegħed fuqna. U ejjew nkunu art dinja fejn l-Ispirtu tal-Mulej jista' joqgħod. Jien tlabt lil dawk li għalqu 25 sena dalgħodu biex jgħidulna huma jew ħallu lill-Ispirtu jitkellem permezz tagħhom f'din il-qudiesa f'din l-Ewkaristija tagħna lkoll. U fil-fatt se jiġri illi Żgur li xi kien hemm ħafna saċerdoti se grazzi jgħaddu lil Mulej ħsibijiet Alla tagħni jaqsmu magħna. permezz tal-Knisja dawn l-aħħar snin. Disgrazzjatament biċċa mill-grazzi naħseb illi ma apprezzajthomx biżżejjed u allura itteħduli jew inkella tlifthom matul it-triq ta' żmien. Però hemm ħafna grazzi oħra li għadhom iżommuni. Hemm biċċa minnhom li huma intimi u naħsibx li huwa l-każ li noqgħod nixetarihom hawnhekk. Però hemm grazzja partikolari li l-Mulej tagħni permezz tal-Knisja nerġa' ngħid li nixtieq naqsamha magħkom. Kemm inna Assis jiena dejjem kont nagħmel parti minn komunità xkejkna ta' insara l-ewwel 9 snin f'komunità tal-Mixja neokatikumenali, imbagħad il-bqija s-16 l-oħra f'komunità Ewkaristika. Illi għalija dan il-grupp ta' insara lajċi, kollha kemm huma, żgħażagħ jew inkella miż-żewġin u mhux, kienu għalija okkażjoni biex ta' kull ġimgħa matul dan l-aħħar snin darba jew darbtejn fil-ġimgħa niltaqgħu madwar il-kelma ta' Alla, niċċelebraw l-Ewkaristija, nippruvaw inħobbu lil xulxin u nikkoreġu lil xulxin u nagħtu xhieda ta' dak li aħna nkunu qegħdin niċċelebraw u nemmnu fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Għalija kienet komunità li qatt ma ħassejtni li qed immexxiha jien, dejjem ħassejtni wieħed minnhom fejn kull wieħed minnha għandu ministeru, karizma, don, ejdu li trid għall-komunità. Fil-każ tiegħi kien dak ta' saċerdozju illi naqdi l-komunità permezz ta' dan il-misteru illi Alla afdali fidejja. Dak naħseb illi l-aktar hekk li nixtieq naqsam magħkom illi din il-grazza li jiena ma fittixx u li jiena ma żilx għalija kelli ħafna xogħlijiet illi m'għadniex nagħmilhom, imma din il-ħaġa kienet xi ħaġa kostanti. U nħossa li permezz tagħha Alla bil-faqar u bid-djufija kollha illi tista' tfisser din il-komunità illi jiena ngħix u nagħmel parti minnha, tenni biex ħafna dbatija u ħafna kultant diffikultajiet nipprova nħalli lill-Alla ikompli juffurmani bħal kulħadd fis-saċerdozju tiegħi, fis-sejħa tiegħi ta' nisrani u fil-inkun bniedem. Waqt il-ħin tal-omelija qed tingħata mis-saċerdoti li qed ifakru l-25 anniversarju saċerdotali tagħhom. Dak kien Dun Joseph Bajjada li jaqdi bħala vigarju parrokjali fil-parroċċa tax-Xara. Issa il-kanonku Brahim Mejlaq minn Nadur imma kappillan ta' Kerċem. Anke jien bħal Fader Joseph meta ċempilli Fader Alex għalli biex naqsam xi esperjenzi illi enuni f'dawn il-25 sena xentu għad taħseb ftit ikunu ħafna. Pero jien naħseb illi xinqat naħseb ftit fil-fond, naħseb illi il-momenti sbieħ li jenuni nikberek fis-saċerdozju tiegħi u għadhom jenuni l-lum u meta insib dak il-bilanċ meħtieġ bejn il-ħajja pastorali, il-ħajja hekk dedikata għal poplu talla u il-momenti fejn inkun waħdej. Naturalment fil-preżenza talla. Hekk allura minn naħa l-waħda is-saċerdozju nafu li huwa għotja għall-oħrajn
U allura f'dawn il-25 sena b'diversi modi dejjem provajt li mill-aħjar li stajt minkejja id-difetti kollha tiegħi inwassal lil Ġesu Kristu fil-qalb ta' tant persuni. Forsi jekk kategorija speċjali hija dik taż-żgħażagħ illi jekk nistqar magħkom sa ftit ta' snin ilu kont nibża minnha u nħoss illi m'iniex kapaċi għalija. Però meta ġejt mod jekk ir-responsabbiltà ta' parroċċja ħassejt illi din hija kategorija importanti ħafna li ma nistgħux inħalluha barra u llum naħseb illi din hija l-kategorija li l-iktar niddedika ħin u enerġija għalija. Hekk allura min-naħa dawn il-ħafna ħidmiet pastorali illi jimlew il-qalb tas-saċerdot, għax wara kollox aħna sirna saċerdoti għall-oħrajn u aktar ma ninataw għall-oħrajn iktar inħossuna saċerdoti skont il-qalb ta' Kristu. Imbagħad min-naħa l-oħra daqstant ieħor provajt illi insib il-ħin tat-talb, tar-riflessjoni, tal-ġabra. U allura hekk provajt illi nżewwa il-ġurnata b'mumenti ta' skiet, ta' talb, l-aktar fil-preżenza tal-Ewkaristija. U esperjenza li għenitni ħafna u li skoprejtek f'dawn l-aħħar 4-5 snin u li nħoss li qed tenni ħafna bħala saċerdoti illi darba jew anki darbtejn f'sena ngħaddi xi jiem għall-kwiet f'monasteru tal-Benedittini illi hemm fl-Irlanda, fejn hemmhekk skiet totali, ambjent mill-isbaħ, bil-fors trid tieqaf hekk u ikun il-mument illi insib ħin ta' kwalità għalija nnifsi u għar-rigal tas-saċerdozzju illi jilmulej sejjaħli għalih. U allura jekk ikolli niġi mistoqsej x'inhuwa s-sigriet tiegħi biex jiena għext dawn il-25 sena bħala saċerdot, jiena inwieġeb dan il-mod hekk il-bilanċ illi wieħed jirnexxielu jsejb fil-ħin moti lil-mulej illi sejħilna u fil-ħin dedikat u mill-qalb lejn il-poplu talla. Dak kien Dumbrajn Mejlak, il-kappillan tal-parroċċja ta' Kerċem, wara sejjer jaqsam magħna x-xhieda tiegħu il-kanonku Ġwan Sultana, arċiprit tal-parroċċja ta' Żebbuġ u ġej mill-parroċċja tax-Xahar. Li għandi 50 sena nafu konvint, imma li jilni 25 sena saċerdot ma nafx kif għaddew u kif inħossni qudiem dawn il-25 sena. Nistqar magħkom inħossni illi għadni ma bdejtx. Dejjem affaxxinatni l-istorja ta' Samuel fil-Bibja u x'hekk. Meta qallu tkellem mulej għaliex il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. Jiena nħoss li f'dawn 25 sena saċerdozzju, anzi laqtitni ħafna l-kelma tiegħek eċċellenza kif bdejt, illum insermu lil dawk li jipperseveraw. Perseveranza ta' 25 sena, 50 sena, 60 sena. Jiena dejjem ippruvajt nisma' lil mulej jkellimni, imma forsi mhux dejjem aġixxejt. Kien hemm momenti fejn ħossejt niqri palla fit-talb, kien hemm momenti wkoll fejn ħassejtni li nbiet minn Alla għax ma tlabx. Kien hemm momenti fejn jiena ħdimt, kien hemm momenti fejn jiena tażżint. Kien hemm momenti fejn kont konvint mill-vokazzjoni tiegħi, ma kien hemm oħrajn li ħassejtni niddubita u ħassejtni vojt. Nistqar magħkom li kien hemm momenti li fihom fraħt u momenti li fihom bkejt. Xtaq dejjem bħal Don Bosco dik il-ħolma tiegħu dawk iż-żewġ kolonni fil-port, l-Ewkaristija u l-Madonna li jżommuni huma fuq saqajja. Quddiem l-Ewkaristija ħafna drabi ħassejtni komdu, però kien hemm oħrajn li quddiem l-Ewkaristija ħassejtni skomdu għaliex ma kienx jistħoqli. U bħal Marija li nara bħala l-qaddejja illi ġalitni u ġġelli nagħmel ħafna mistoqsijiet li l-nifsi dik il-kelma jiena qaddejja, jiena qaddej tal-mulej. Kien hemm momenti fejn ħassejtni qed nobdi anke l-superjuri tiegħi.
Minn hawn ftit tal-momenti oħra ser inġeddu l-wedit tagħna u nistqar magħkom illi f'dak il-mument ġieli ħassejt li għandi nwieġeb iva u ġieli ħassejt li għandi nigdem il-sieni, nażże snieni u nross softejja biex ma nweġibx iva inwiegħed. Ta' dan nitlob maħfra lil Mulej. Grazzi Mulej li f'ħajti sibt saċerdoti eżemplari sa minn meta kont żgħir illi huma wkoll ispirawni, kienu ta' għajnuna. Saċerdoti li l-lum għadhom ħajjin, saċerdoti illi l-lum huwa mejtin. Fl-uffiċċju tiegħi għandi kwadru b'4 ritratti ta' 4 saċerdoti illi f'ħajti u fis-saċerdozju tiegħi ħallew marka u marka kbira. Għax iva, saċerdoti u saċerdoti qaddisin għandna. Illum il-Mulej fdali kura pastorali wkoll. Il-Papa Luċjani Ġwanni Pawlu II darba saqsew qalulu x'tixtieq int? Għallhom jiena ma nixtieq xejn li fl-insir naf u nħobb lill-bniedem. U dak huwa dejjem żammejt f'moħħi kemm inni jafdat bil-kura pastorali. Dummi kien attart. Uħud minnkom resqu fuqu meta wkoll għalilkom meta l-isqof stedinkom biex tkunu rajja spiritwali. U darba minnhom kappillan qalli Ġan għalli dak li lila għalli dummi kil ser ngħidu lilek mur u ħobbhom. Mur u ħobbhom. Wieħed minn mottos tiegħi huwa wkoll ifraħ ma' min jifraħ, ibki ma' min jibki. U din il-ħaġa fuq dik l-istorja li wieħed qal kull saċerdoti li tkollu f'idejh il-Bibja u s-Salmi u l-oħra hija l-gazzetta. Jiena llum ngħid f'idejn waħda irid ikolli l-Bibja u s-Salmi, imma f'idejn l-oħra irid ikolli il-ktieb li huwa l-bniedem, għax il-bniedem l-iktar illi għallimni wara l-kelma ta' Alla. Tista' iżżejjen u tibni kappelli, tista' tibni kampnari, imma l-isbaħ opra li tista' tagħmel hija biss li tkun qrib u fil-qalb tal-bniedem. U nħossni bħala raj spiritwali li mhux biss quddiem l-Ewkaristija rid nitlob għalija, imma nitlob għall-oħrajn. Kienu xi ftit dawk li ġew talbu għajnuna fi flus u għajnuna oħra, imma ħafna kienu dawk li ġew qudiemi u qaluli itlob għalija. Bħala raj spiritwali jafdat f'komunità. Tista' tinoġob, tista' ma tinoġobx. Xi ħaġa sabiħa li kien qal Bill Gates kienet hekk din nara. If you want to make everyone happy, don't be a leader, go and sell ice cream. Jekk tittamil kulħadd kuntent, tkunx leader, imma mur bih il-ġelat, ħalli kulħadd jieħu pjaċir bil-ġelat. Nirringrazzja lil dawk li tawni l-ħajja, għaliex għalmuni ħafna li apprezza l-miraklu tal-ħajja, lil dawk li jħobbuni għaliex għalmuni nħobb, lil dawk li jħobbuni jinqas għaliex għalmuni nħobb iktar, lil dawk li għamlu l-ġid għaliex għalmuni nkun ġentuli u lil dawk li weġġowni għaliex għalmuni naħfer. Nitlob maħfra lil dawk li jiena weġġajt. L-aħħar kelma li nixtieq ngħid bħala saċerdot kieku f'ħajti, dik il-kelma sabiħa mill-Bibja li jiena għaddej li ma niswa xejn, għamilt biss dak li kelli nagħmel. Dak biss li kelli nagħmel. Ħalli tkun din it-talba tiegħi. U tkun sabiħa wkoll it-talba kull filgħodu tas-saċerdot, il-missierna li inti fis-smawiet u fil-għaxija mostra tesse matrem, uri Ommi Marija illi inti ommi. Ir-riflessjoni xhieda talba ta' l-Arċipried Dun Ġwan Sultana. U issa nisimgħu l-aħħar saċerdot Dun Edward Vella, Kanonku Edward Vella mill-Parroċċja tal-Arb jaqdi f'Takerċi. Il-ħajja tas-saċerdot tagħmel sens. Dawn il-25 sena f'ħajti kienu moħħlija jew le. Mingħajr fidi l-ħajja tas-saċerdot ma tagħmel sens. U il-fidi lajn li tixrob minnha hija l-intimità mal-Mulej. Jiena llum ngħid kemm nixtieq li f'dal 25 sena kont iżjed bniedem ta' talb u kemm nixtieq illum insir iktar bniedem ta' talb għax inħoss li s-saħħa tiegħi minn hemmhekk trid tiġi. Però llum xtaqt ukoll naqsam magħkom xi ħaġa oħra li nħoss li hija hekk importanti u kienet u naħseb għada u nixtieq li tibqa' importanti f'ħajti li hija
l-akkompanjament spiritwali jew direzzjoni spiritwali kif ħafna drabi insejħulek. Jiena inmulejtani dil-grazzja li apprezzajta meta kien għadni żgħir, sib dejjem anke saċerdoti forsi konfessuri li femuni u għenuni u direzzjoni spiritwali. Insemmi tnejn il-lum bambin sejħilhom għal-għandu, żgur li qegħdin il-ġenna kemm lil Dum Mikel Attart diġà msemmi u lil Father Arthur Vella. U dejjem hekk anke meta kont imsiefer fittixt saċerdot li miegħu stajt nixxerja u nipprova nkompli nikber kemm umanament, kemm fil-ħajja nisranija u anke fil-ħajja saċerdotali. Ma kienx dejjem faċli, mod speċjali fis-snin li fihom kont imsiefer, però inmulejtani grazzja li dejjem sibt lil xi ħadd. U llum nixtieq il-mulej nitolbu hekk jenni biex inkompli nagħtiha importanza lill-akkompanjament spiritwali hekk billi nkun sinċier mad-direttur spiritwali anke meta mhux faċli, għax naħseb hemmhekk l-iktar importanti meta mhux faċli. U nitlob il-mulejjek biex wara u xekk illum l-għaddew 25 sena, 25 sena ilu kważi lill-mulejjed nielu tkun magħmula rida tiegħek fina u xekk illum nerġa' ngħidilhom mill-ġdejt mulej tkun magħmula rida tiegħek fija illum u sal-aħħar nifs ta' ħajti. Smajna hemmhekk ix-xhieda ta' dawn l-4 saċerdoti għawċin, 2 minnhom kappellani, 2 oħra kollaboratur u vigarju parrokjali rispettivament, illi din is-sena qed jiċċelebraw il-25 sena tal-presbiterat tagħhom. Kienet xewqa tal-Isqof Anton Tewma illi fil-ħin tal-omilja flok jagħmel ir-riflessjonijiet nisimgħu x-xhieda sabiħa dwar il-Ministeru Saċerdotali, dwar dak illi immotivhom, id-diffikultajiet li sabu fit-triq imma wkoll il-faraġġ tal-Ispirtu u tal-poplu Alla huma jaqdu lill-Knisja f'dan il-Ministeru. ċerti li dan il-ġess sabiħ tal-Isqof Anton Tewma li ħalli l-omilija fidejn dawn l-4 saċerdoti ħalla messaġġ qawwi anke fostkom illi qegħdin issegwu nitolbu għalihom għas-saċerdoti li qed jagħmlu xi anniversarju, għas-saċerdoti kollha tagħna anke dawk li żbaljaw jew qegħdin ibatu mart jew f'sitwazzjonijiet oħrajn. U issa se nidħlu għal mument ieħor qawwi li huwa r-rit tal-ammissjoni. Is-seminarista Gabriel Vella li se jiġi ordnat diaknu fil-18 ta' Ġunju li ġej se jiġi ammess fost il-kandidati għad diakonat. Ir-rettur Father Richard Farrugia. L-esperjenzi ta' perseveranza nitolbu issa l-daħħuna li ħajirċievi r-rit tal-ammissjoni. Jersaq dak li ser jidħol fost il-kandidati għad diakonat u l-presbiterat. Gabriel Vella mill-parroċċja tal-Immakolata Konċizzjoni u ta' San Giuseppe fil-Qala. Hawn jien. Ibni Aziz, aħna staqsejna lil dawk li għandhom ir-responsabilità li jagħtuk il-formazzjoni meħtieġa. Dawn xedu tajjeb qudiemna u aħna lqajna b'fiduċja sħiħa l-kelma tagħhom. Għalhekk ġara darba weġib tas-sejħa tal-mulej trid int tkompli titħejja biex meta jkun il-waqt tirċievi l-ordni mqaddes għall-Ministeru fil-Knisja. Iva, irrid. Trid int tifforma ruħek b'mod li jseħħlek is-sejr għaddej fidejl ta' Kristu Sidna u tal-ġisem tiegħu li hu l-Knisja. Iva, irrid. Il-Knisja tilqa' bil-ferħ din ir-rida tiegħek u l-mulej li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Inroddu ħajr lil Alla. U hemmhekk assistejna għal-rit tal-ammissjoni ta' dan is-seminarista Gabriel Vella mill-parroċċja tal-Qala li se jiġi ordnat diaknu. L-Isqof għamillu xi mistoqsijiet u għamel il-weda tiegħu qudiemu. U issa niġu għat-tieni mument sabiħ ta' dalgħodu, it-tiġdid tal-wedit saċerdotali, tas-saċerdoti kollha preżenti li jista' jqumu bil-wieqfa biex iġeddu dik il-weda li huma għamlu f'dan il-post. Ejjew kif għadhom kif qalulna sħabna ma jkunx mument ritwali biss, imma niġbru hawnhekk f'dan il-mument u ħajjitna kollha l-passat tagħna, l-preżent tagħna u l-futur tagħna f'din il-kelma li ser nerġgħu nagħtu lil mulej. Ekku fiha niġbru djufijiet tagħna, tnubit tagħna,
ma l-ebda saċerdot l-ewwel wieħed jien li m'għandniex difetti, li m'għandniex diffikultajiet. Dan ma jfissirx li rridu nirrassenjaw ruħna fihom. Imma ejjew nammettuhom, naċċettawhom u nilqgħu l-imħabba ta' Alla li hija redentiva li tibbuttana biex nikkonvertu, biex ninbidlu, biex il-qalb tagħna ssir dejjem iktar tixbaħ lil tar-Raj il-kbir. U li Jeżis, f'dawn il-jiem qed nistennew il-miġja tal-Ispirtu Santu li jġeddet fina is-sem li ħadna mis-saċerdozju ta' Kristu bit-tqejjed tal-idejn u d-dilka mqazza. Għalhekk tridu intom iġġeddu quddiem l-isqof tagħkom u quddiem il-poplu qaddis ta' Alla il-wedijiet li darba għamiltu. Tridu intom tintrabtu iktar mal-mulej Ġesu u ssiru tixbħu iżjed billi tiġħdu lilkom infuskom u twettqu dawk il-wedijiet li intom imqanqlejn mill-imħabba ta' Kristu għamiltu b'ferħ kbir meta aċċettajtu l-uffiċċji qaddisa tagħkom fil-Knisja tiegħu dakinhar tal-ordinazzjoni saċerdotali tagħkom. Tridu intom tkunu amministraturi fidili tal-misteri ta' Alla fl-Ewkaristija mqazza u fl-azzjonijiet liturġiċi l-oħra u li bil-fedeltà kollha fid-dawl ta' Kristu ir-ras u r-Raj taqdu id-dmir qaddejs li tgħallmu imqanqlejn mhux mir-reba tal-ġid iżda biss mill-ħeġġa għall-irwieħ. U intom u li Jeżis li qegħdin issegwuna bil-mezzi tal-komunikazzjoni itolbu għall-presbiteri tagħkom biex il-mulej jixerred fuqhom bil-kotra il-ġid tiegħu ħalli huma bħala ministri fidili ta' Kristu il-qassis il-kbir tagħna iwasslukom għandu li hu l-għajn tal-ħajja u tas-salvazzjoni. Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btal. U jitolbu għalija wkoll biex inkun fidejl fil-qadi ta' dmir apostoliku għafdat lili fiċ-ċokon tiegħi u nsir fostkom xbija vera, ħajja u dejjem iktar perfetta ta' Kristu li hu l-qassejs ir-Raj it-tajjeb li mallem u l-qaddej ta' kulħadd. Il-mulej jaħarisna l-koll fl-imħabba tiegħu u jalla jwassalna l-koll kemm aħna rajja u merħla fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nilqgħu it-talba illi għamlilna l-isqof tagħna, l-isqof ta' Għawdex Anton Tewma sabiex nitolbu għas-saċerdoti tagħna intom li tinsabu fi djarkom jew nitolbu mill-qalb għas-saċerdoti tagħna dawk anzjani, dawk iktar żgħar, dawk li għadhom kemm ġew ordnati kemm f'Malta u kemm f'Għawdex fil-ġimgħat li għaddew u nitolbu wkoll għalih illi l-Ispirtu Santu għażlu biex ikun raj ta' djoċesi ta' Għawdex bħal dan iż-żmien sena ilu. Waqt li se jitkanta dan l-innu sabiħ li liturġija tirriserva għal din il-quddisa ta' tberik ta' żjud, sejrin jittellew quddiem l-isqof it-tliet żjud illi jiġu ikkonsagrati u imbirka dal-għodu. Jiġifieri iż-żejt għall-griżma mqazza, iż-żejt li jintuża fl-ordinazzjoni tas-saċerdoti, fil-magħmudijiet u fil-griżma tal-isqof, iż-żejt tal-katekumeni, żejt li jintuża fil-magħmudijiet u iż-żejt tal-morda li jintuża fil-griżma tal-morda. Dawn qegħdin jittellew fuq l-altar bil-mod il-mod f'proċessjoni mill-membri tal-kleru stess, mis-saċerdoti illi jinsabu preżenti hawnhekk. Nitolbuk Sultan tas-sema dan iż-żejt ikkonsagralna biex ikun sinjal għalina kontra l-għadu kbir ta' ruħna. Feddej tajjeb qalb ferħana lilek nagħtu t-tifħir tagħna. Din il-offerta taż-żejt għas-sagrament tal-morda.
L-ewwel żejt li ġie ppreżentat huwa iż-żejt tal-griżma tal-morda u dan twassal fuq l-altar minn żewġ saċerdoti li huma responsabbli mill-Kummissjoni Kleru, Monsignor Paul Cardona u Don Alex Repa. Sier ta' kull faraġġ. Intrid li permezz ta' ibnek il-morda jitfejqhom il-mart tagħhom. Fit-tiba tiegħek għati widen għat-talb tal-fidi ibad mis-sema d-difensur l-Ispirtu Qaddis tiegħek fuq dan iż-żejt li int oġbok tnislu mis-siġar għas-saħħa tal-bniedem. Xerret fuqu il-barka qaddisa tiegħek biex daw kollha li jindilku bih ikollhom il-ħarsien fil-ġisem u r-ruħ u jeħilsu minn kull dbatija, minn kull nuqqas ta' saħħa u minn kull mart. Jitbirek minnek għalina mulej dan iż-żejt qaddis tiegħek f'isem Sidna Ġesu Kristu. Amen. Hemmhekk l-isqof b'dik it-talba birek iż-żejt għall-griżma tal-morda. Żewġ saċerdoti oħra issa resqu id-berik iż-żejt biex jiġi mbierek iż-żejt għall-konsagrazzjoni tal-katekumeni, jiġifieri dawk illi ser jiġu mamdin. Kasbar fina Feddej tajjeb għal-ferħana li l-eknatu tifirtana. Din l-offerta ta' żejt għal konsagrazzjoni tal-katekumeni. Nroddu ħajr lil Alla. U Alla qawwa u ħarsien tal-poplu tiegħek birek dan iż-żejt li inti ħlaqt bħala sinjal ta' qawwa u saħħaħ il-katekumeni li jindilku bih. Għatihom l-erf u l-qawwa tiegħek biex jifhmu aħjar l-Evanġelju ta' Kristu. Qawwilhom qalbhom għad-dmirijiet tal-ħajja nisranija u għamilhom muliet adottivi xierqa tiegħek biex jieħdu twelid ġdid fil-Knisja tiegħek u jgħixu ħinja fija bi Kristu Sidna. Amen. It-tieni talba illi qal l-isqof din id-darba fuq iż-żejt għall-konsagrazzjoni tal-katekumeni, jiġifieri iż-żejt illi bih jiġu midluka fuq sidrhom u fuq ġbinhom li mamdin ġodda, trabi u anki kbar. Sir midnu bimnatfa fuq il-ġbini żejt jindilek u jinkisbu dan imqazza. It-tielet żejt huwa l-aktar wieħed importanti huwa żejt tal-griżma li jintuża fl-ordinazzjonijiet kemm ta' saċerdoti u anki ta' isfijiet, fil-konfirmazzjonijiet u anke fil-magħmudija. Dan se jiġi konsagrat b'din it-talba wara li anke l-isqof jonfoħ fuqu. Irroddu ħajr lil Alla. L-isqof iħallat il-balzmu ma' dan iż-żejt li huwa sinjal tal-fwieħa qaddisa tal-Ispiritu Santu, huwa iż-żejt li se jimla b'din il-fwieħa lil dawk li jiġu konsagrati bih, saċerdoti kif ukoll kresimandi u imandi ġodda. Ejjew nitolbu lil Alla l-Missier li jista' kollox biex ibirek u jqaddes din il-griżma u biex dawk li jindilku bija minn barra iħossu l-ġid tagħha minn ġewwa u tkun tistħoq ilhom il-fidwa mingħand Alla. Ġest l-aktar sabiħ u evokattiv huwa dak li qed jagħmel issa l-isqof fiskiet huwa u jonfoħ fuq dan iż-żejt imqaddes.
ir-riħ li huwa in-nifs tal-Ispirtu Santu li jimla dan is-sinjal tal-grazzja tiegħu. U issa talba konsagratorja fuq dan iż-żejt. U Alla li tkabbar u tmexxi l-qudiem kull ġid tar-roħ fit-tiba tiegħek il-qarrat il-ħajr li bil-qima kollha l-Knisja ferħana qed tagħmillek permezz tagħna. Int fil-bidu ridt li l-art nibbet is-siġar li jagħmlu l-frott tagħhom u fosthom is-siġra taż-żebbuġ li minna nieħdu dan iż-żejt mill-itjeb li bih ninqdew għal griżma mqazza. David imnebbaħ mill-ispirtu tal-profezija għaraf minn qabel il-misteri tal-grazzja tiegħek u għandna li ż-żejt jagħmel il-wiċċna jiddi. Meta l-ilma tad-dilluvju niżel fuq l-art u ħasel id-dinja minn ħżonitha, il-ħamiema bil-fera taż-żebbuġ f'munqara xandret li jisliem reġantrat lill-art u bekk intajtna xepp tad-don li wara żmien battilna. Imbagħad fil-milja ta' żminijiet arrafna sewwa t-tifsira ta' dan ix-xebħ għax wara li bl-ilma tal-mamudija nitnatfu minn ħtijietna kollha, dan iż-żejt imqaddes li jintilek fuq ġibinna jimla l-wiċċna bilena u lil qalbna iroddi l-aslim. Int ordnajt il-qaddej tiegħek Mosè biex lilħu Ħaron wara li jnatfu bl-ilma jidilku wkoll b'dan iż-żejt u hekk jikkonsagrah għas-sejs. Ġie ieħor wisq akbar u rejtna meta ibnek Ġesu Kristu sidna rid lil ġwanni jagħmdu fl-ilma tal-Ġordan għax jien dak il-ħin mis-sema bad fuq l-Ispirtu Santu f'sura ta' ħamiema u bil-leħen li jinstama tajtna xhieta tal-għaxqa li sibt f'ibnek il-waħdini. Hekk ta' bil-ħaq ritturi fis-sewwa dak li fuqu kien ħabbar il-profeta David meta qal dilkek Alla Alla tiegħek b'żejt ta' għena aktar minn sħabek. Nitolbuk għalhekk mulej biex il-barka tiegħek tqaddes dan iż-żejt ħolqien tiegħek. Ixħed fih il-qawwa tal-Ispirtu Santu bis-seta wkoll ta' Kristu tiegħek li għall-isem qaddis tiegħu issemmiet il-griżma li bija oġbok tikkonsagra lik assisejn, slaten, profeti u martri. Wettaq nitolbuk din il-griżma biex lil dawk li se jġeddu bil-ħasil ta' ruħhom fil-mamudija tejjihom tajjeb għas-sagrament tas-salvazzjoni u tal-ħajja. Għamel li wara li jindilku b'din il-griżma li tqaddes huma jeħilsu mit-taħsir tal-ewwel twelid, isiru tempju tal-kobor tiegħek u jibdew ixerdu madwarhom il-fwieħa ta' ħajja tajba li toġbok. Għatihom din id-dilka mqazza biex skont il-ħsieb moħbi tiegħek jiksbu l-ġeħ ta' slaten, assisejn u profeti u jxiddu fuqhom il-libsa tal-uffiċċju li qatt ma jittiefes. Jalla tkun griżma ta' salvazzjoni għal dawk li jitwildu mill-ġdejt mill-ilma u l-Ispirtu Santu u tagħtihom sem mill-ħajja ta' dejjem u isseħibhom fil-glorja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. U dik kienet it-talba tal-konsagrazzjoni taż-żejt tal-griżma. Il-kelma griżma li propju tfisser dilka. Ekku meta nirreferu għal dawn is-sagramenti tal-griżma tal-morda, l-griżma tal-isqof, il-kelma griżma hija dilka biż-żejt. U għalhekk din it-talba fil-fatt spjegat l-oriġni mill-iskrittura mqazza u allura t-tifsira teoloġika tal-griżma, tad-dilka illi ssir f'dawn is-sagramenti illi bija jissawwab bil-qawwa kollha l-Ispirtu ta' Alla fuq dawk li jiġu midlukin. Dilka illi tmur lura fl-iskrittura lejn l-elezzjoni tal-profeti, tas-slaten, tas-saċerdoti li kienu jiġu midlukin propju bħala sinjal tal-għażla speċjali ta' Alla. Propju l-isem ta' Kristu nnifsu, Ġesu Kristu, tfisser il-midluk, il-Messija, il-Magħżul ta' Alla. U din is-sena hija partikolari ħafna din iċ-ċelebrazzjoni li nżammet barra minn żmiena biex ngħidu hekk, propju għaliex żgur li storikament ftit kien hawn okkażjonijiet oħra fejn l-istess żejt intuża darbtejn fuq xulxin f'ordinazzjonijiet presbiterali, żejt li issa ġie maħruq, żejt ta' qabel, kien intuża fl-ordinazzjoni kemm tal-Isqof Anton Tewma u tal-Presbiteri kemm tas-sena l-oħra u kemm ta' din is-sena fit-30 ta' April waqt li laħaq intuża wkoll għal żewġ griżmi tal-Isqof Fawdex. Issa millum il-qudiem għal din is-sena li ġejja jintuża dan iż-żejt il-ġdid li ġie imbierek
fil-każ tas-sagramenti tal-Magħmudija u tal-Griżma tal-Morda ukkonsagrat fil-każ tal-żejt tal-konfirmazzjoni, żejt tal-Griżma. Il-qudiesa issa tkompli b'offertorju. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek inaddafna bil-qawwa tiegħu mid-dnubiet tagħna tal-imoddi. Iwettaqna fil-ħajja tal-grazzja u jmexxina l quddiem fit-triq tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nissuħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġita lina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti konsagrajt lil ibnek il-waħdini bl-Ispirtu Santu u għamiltu qassis il-kbir tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. U biħsib li ma bħalu oġbok tordna li s-saċerdozzi waħdini tiegħu jibqa' dejjem fil-Knisja. Għax hu mhux biss iżejjen b'saċerdozzi regali lil poplu miksub minnu, iżda wkoll fl-imħabba tiegħu għalina bħala ħutu jażel lil xi wħud u bit-tqejjid tal-idejn iseħibhom miegħu fil-ministeru qaddis tiegħu. U huma f'ismu iġeddu s-sagrifiċċju tal-fidwa tal-bniedem fl-ikla tal-għid li jħejju għal uriedek. Imexxu bl-imħabba l-poplu qaddis tiegħek, jgħixuh bil-kelma tiegħek u jqawwuh bis-sagramenti. Huma jiddedikaw ħajjithom għalik u għas-salvazzjoni ta' ħuthom. Iħabbirku ħajsiru ġbija ta' Kristu u b'qalb sħiħa jagħtuk dejjem xhieda tal-fidi u tal-imħabba tagħhom. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Sanctus.
Missier ħanin, miċ-ċokontana li tolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqa u birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna s-sagrifiċċju. Aħna nofruhom lok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u Kattolika, għatija sliem, ħarisa, aqqada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jissoqli, il-Kardinal Marju, l-Isqof Charles, l-Isqof Joe, l-isqfijiet li ħadnu jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek li huma fis-siebla u f'dan kollha li hawn madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għal-jom aħna nofrulek huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifir għal-ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiżbu l-fidwa ta' ruħhom u jaqalgħu s-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw. Imma huma rrisqu it-talbu x-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-pop, mal-Knisja tiegħek. F'xirka waħda ta' mħabba inġeddu bil-qima t-tifkira glorjuża dejjem Verġni Marija, Omm Alla u Sidna Ġesu Kristu, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-apostli u l-martri tiegħek Pietru, Pawlu, Andrea, Ġagbu, Ġwanni, Tomas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmun, Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċipirjan, Laurenz, Gristolgo u tal-qaddisin tiegħek kollha għal-merti u t-talb tagħhom għenna f'kollox u ħarisna. Il-qani tolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Seddaq ħajjitna fis-sliem. Eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta. Għamel li tkun kollha kemm tiegħek wettaqa, qaddisa, il-qaħħa biex issir għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu. U għaw l-lejl qabel ma bata, ħajl ħobs f'idejn qaddisa u imbirka tiegħu. Refa' għajnejh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox. Raddek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla, ħadan il-kalċi Aziz f'idejn qaddisa u imbirka tiegħu. Reġarat il-ħajr, birek tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid jibqa' l-dejjem. Id-dem li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabru l-mewtijek mulej sa tiġi. Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet, tat-tluħ glorjus tiegħu fis-sema
Noffru l-seb tiegħek bla tarf, mill-ġid li inti stess tajtna, bitma safja, qaddisa bla teba. Il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tieba u slim, il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġustijek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abram u s-sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis vittma bla teba. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk, Alla li tista' kollox, Amen, li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-kol li nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem imqaddes ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Iftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li tellu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija. Qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem. Ħenna għalihom mulej. Wagħti lilhom u lil aqdawk kollha li jistrieħu fi Kristu il-għena, id-dawl u s-sliem. Lilna wkoll mitinbejn għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kontra tal-ħniena tiegħek. Għatina sem fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek, Ġwanni, Stefnu, Mattija, Barnaba, Ignazju, Alessandru, Marcellinu, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wir tagħhom, mhux għall-merti tagħna, iżda l-ħniena u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulej indejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timliħ bil-ħajja, dibirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispiritu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew niftakru li Alla missier li ma jħallinix weħedna. Jew nagħmlu miċ-ċelibat tagħna, min-nuqqas tagħna, mill-vojt tagħna l-isbaħ post, l-iktar post imħejji preparat għal mulej għal Alla li jażilna. Bħala aħwa flimkien, mhux biss bħala Kristjani ma wkoll bħala saċerdoti, induru lejn il-missier tagħna tas-sema u ngħidu. Missina li inti fis-sewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobsna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubitna, bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrien, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. Tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jintrid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxejn.
Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu Ġesu, is-saċerdot il-kbir, li jerfa' fuqu l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Nitħejjew aħna wkoll mid-djar tagħna għal dan il-mument għażiż tqarbin, speċjalment intom eżiż semmija li għal xi raġuni jew oħra ma tistgħux tersqu għaċ-ċelebrazzjoni tal-quddiesa fiżikament. Nitolbu illi Ġesu illi s-saċerdot iġib fuq l-altar bil-kliem danu ġismi, danu demmi tal-konsagrazzjoni jidħol ukoll fid-djar tagħkom imqarjek spiritwalment biex ixerret il-barka tiegħu fuqkom. Infakru li dinja xandira diretta mill-katedral ta' Għawdex fejn qed inwasslu l-quddiesa ta' tberik ta' żjud, il-quddiesa tal-Griżma illi kellha ssir nhar ħamis ix-xirka filgħodu ma ġiet immexxija fid-Djoċesi ta' Għawdex għallum il-ħamis 20 ta' Mejju 2021 ninsabu fin-novena tal-Ispirtu s-Santu. Il-fuq minn 85 saċerdot jinsabu miġmuwa fil-Knisja Katedrali ta' Djoċesi Awċija sabiex mal-isqof tagħhom ir-raj spiritwali Don Anton Tewma jiċċelebraw din il-quddiesa tant għażiża illi fiha huma wkoll ġeddew il-wedijiet saċerdotali tagħhom. Fosthom dawk illi din is-sena qed jiċċelebraw 25 sena, 50 sena jew 60 sena mill-ordinazzjoni tagħhom. Fil-fatt waqt it-talba Ewkaristika li kienet il-kanoni Ruman, l-ewwel talba Ewkaristika u l-aktar qadima fil-liturġija, erba' minn dawn is-saċerdoti li qed jiċċelebraw il-50 u 60 sena, ġifieri Monsignor Giuseppe Kawki minn Nadur, il-kanonku Ġwan Bartolo mix-Xara, il-kanonku Giuseppe Grek minn Nadur u Monsignor George Vella mill-Fontana, kienu fost il-konċelebranti prinċipali flimkien mal-isqof u għamlu wkoll parti mit-talba Ewkaristika. Niftakru wkoll f'Monsinjur Manuel Kurmi li minħabba sitwazzjoni ta' Mart ma setax ikun preżenti fiżikament. Waqt li f'dan il-mument ta' tqarbin ejjew ukoll niftakru fis-saċerdoti li kienu benefatturi tagħna. Fost l-oħrajn din is-sena wkoll il-Knisja f'Għawdex tilfet iktar minn saċerdot wieħed illi ħallewna. Nitolbu biex il-mulej jippremjhom kif jixirqilhom fis-sema. Bħalissa fil-Knisja Katedrali qed isir it-tqarbin tas-saċerdoti preżenti, il-korsija kollha kif ukoll il-kappelluni tal-ġnub huma mimlijin bil-fuq minn 85 saċerdoti li qed jikkonċelebraw dalgħodu
Naturalment qatt ieħor ta' saċerdoti jinsabu maquda permezz tal-mezzi soċjali, forsi minħabba mart jew sitwazzjoni ta' impediment ma setgħux ikunu preżenti. Fost l-oħrajn insellmu lill-missjonarji u lis-saċerdoti msefrin illi nemmen li jinsabu maqudin magħna f'dan il-mument. Għalihom ukoll qegħdin nitolbu dalgħodu waqt din il-qudiesa din iċ-ċelebrazzjoni tant għażiża illi darba f'sena il-Knisja kollha, is-saċerdoti kollha, l-kleru kollu diċesan u anki dak reliġjuż jiċċelebra flimkien mar-raj spiritwali mal-isqof Anton Tewma f'din il-Knisja Katedrali. Nitolbu. Fiċ-ċokon tagħna nitolbu Alla li tista' kollox biex aħna li jiġġeddidna bis-sagramenti tiegħek jistħoqilna nsiru l-fwieħa ta' Kristu li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Nixtieq verament nawguralkom minn qalbi, inkomplu nitolbu għal xulxin matul din il-ġurnata, nitolbu wkoll għal ħutna sħabna li għaddejjin minn xi tbatija, anki dawk li qegħdin barra msefri. Ekku dawk li issa se jinaqdu flimkien biex immorru nieħdu xi ħaġa niklu ma' xulxejn. Jekk nippruvaw ma' nofsinhar neqsin kwart inkunu fil-post biex ma nittardjawx. Issa insejħu lill-kappillani biex wieħed jieħdu żejt li sejrin jieħdu fil-parroċċja tagħhom. Kien hemm din ċerimonja sempliċi ta' żejt fakkarni f'ħaġa waħda importanti. Fl-inkarnazzjoni. M'hemmx spiritwal għalih, divin għalih u natural u uman għalih. Mill-inkarnazzjoni law kollox ħaġa waħda. L-ispiritwal verament jinsab fin-natural. Verament kull ħaġa, kull ħolqien jgħajat Alla, Spiritu Qaddis. Kun naħseb li dak li jiġri fl-oġġetti animati jew inanimati jiġri wkoll f'kull bniedem, f'kull wieħed minna, ma speċjali aħna s-saċerdoti. Jalla l-ispiritwal jitwaħħad tassew man-natural u jerfa' jeleva dak li ikaxkar u jiġbed l-isfel fil-ħajja tagħna. Fil-fatt bħalissa il-kappillani tal-15 il-parroċċa Fawdex qegħdin jirċievu ż-żjud li se jwaslu fil-parroċċi tagħhom. Il-mulej magħkom. Ikun imbierek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.
L-aħħar tislima dal-għodu hija lill-Omna l-Verġni Marija dik li hija mimlija bl-Ispirtu is-Santu li nafdaw il-Knisja tagħna, l-Knisja f'Malta u Għawdex, speċjalment f'dawn is-żminijiet ta' taqlib. Aħna wkoll nitħejjew għall-miġja tal-Ispirtu Santu fuqna f'Pentekoste. Nitolbuh l-Ispirtu Santu ngħidulu ejja Spiritu Santu, imla l-qlub tal-fidili tiegħek u ħeġġeġ fihom in-nar ta' mħabbtek. Ibad l-Ispirtu tiegħek u huma jinħalqu u inti ġeddet il-wiċċ tal-art. Talba speċjali għal dawk illi fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin serin jiġu midluka b'xi wieħed minn dawn it-tliet iżjud li ġew imbirka u kkonsagrati dal-għodu, b'mod partikolari tant adolescenti fil-parroċċi illi se jiġu ikkonfermati minn idejn l-Isqof Anton Tewma. Wassalnilkom xandira diretta mill-Katedral ta' Għawdex tal-Qudiesa ta' Dberik ta' Żjud, immexxija mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. L-animazzjoni tal-kant kienet fidejn Matthew Sultana u Antonella Portelli. Ħar speċjali jmur lill-Radio Katedral illi grazzi għalih stajna waslu kemm fuq Shake Television kif ukoll fuq il-mezzi soċjali u r-radijiet parrokjali tagħna ix-xandira ta' dal-għodu. Qabel nagħlqu nixtiequ nfakrukom f'żewġ momenti importanti ħafna li wkoll serin jixxandru fuq dawn il-mezzi li semmejna fosthom ukoll Shake Television. Qabel xejn il-Velja Djoċesana tal-Ispirtu Santu Pentekoste nhar is-Sibt li ġej fit-8 ta' filgħaxija minn fuq it-suntier tas-Santwarju ta' Pinu. Inħeġġu lil poplu kollu ta' Alla sabiex jattendi se jkun hemm spazju biżżejjed l-Isqof qed jagħmlilna din l-istedina qawwija biex inkunu preżenti għal dan il-mument qawwi fil-ħajja tal-Knisja lokali. Imbagħad it-tlieta ta' wara, it-tlieta li ġej allura mis-Santwarju ta' Pinu fis-6 ta' filgħaxija fuq xewqa tal-Papa Franġisku u faqda mad-dinja kollha sejjer jixxandar ir-Rużarju, it-talba tar-Rużarju b'talb speċjali għal tmiem il-pandemija u bl-intenzjoni partikolari għall-edukaturi, l-allima u l-istudenti tagħna. Dawn iż-żewġ mumenti se jkunu mxandra fuq il-mezzi soċjali u fuq Shake Television. B'dan naslu fit-tmiem din ix-xandira nirringrazzjawkom eżis telespettaturi illi kontu magħna u għextu dan il-mument, natukom l-odwa tajba.